Il-qorti kkundannat lill-eks segretarju ġenerali tal-Labour Jimmy Magro kważi 5 snin priġunerija fuq każ serju ta' korruzzjoni. Dan il-każ seħħ fl-2014 u kien dwar eluf ta' euro li Jimmy Magro prova jdaħħal fil-but b'tixħim brabta ma' kuntratt tal-ġbir tal-iskart. F'dak il-perjodu Jimmy Magro kien konsulent tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Jingħati li wieħed mill-offerenti illi maħax it-tender tal-ġbir tal-iskart kien irrifjuta illi jixxaħħam u kien anke irrapporta dan il-każ fosthom lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-qorti intqal li Muscat kien qal lil dan l-offerent biex ma jiġix qudiemu b'akkużi ta' dan it-tip fil-waqt li qaffeċ email li kien preżentalu. Imbagħad kellhom jgħaddu 4 snin biex il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni tidħol fil-każ bil-Kummissarju tal-Pulizija jaħli sentejn oħra qabel li ressaq akkużi formali kontrih. F'dan il-perjodu Jimmy Magro inżamm ukoll f'impjieg mal-Malta Enterprise. Intant wara l-kundanna tal-qorti, l-avukati ta' Jimmy Magro qalu li huma se jkunu qed jappellaw minn din id-deċiżjoni.